Wara l-budget bosta persuni għadhom qed jilmentaw dwar il-fatt li biż-żieda li se jingħataw is-sena d-dieħla mhumiex se jlaħqu mal-għoli tal-ħajja dan wara li l-prezzijiet komplew jisplodu l-fuq fl-aħħar xhur bl-inflazzjoni f'Malta tinsab ogħla mill-medja taż-żona euro. F'kummenti ma' Net News bosta persuni spjegaw li l-prodotti li jixtru ta' kuljum huma għoljin ħafna dan fil-waqt li fi żmien qasir il-prezzijiet tal-prodotti komplew jisparaw il fuq. Apparti minn hekk kien hemm uħud li qalu li għalkemm huma jirnexxilhom ilaħqu mal-għoli tal-ħajja, iż-żieda li ngħatat fil-budget żgur mhix biżżejjed sabiex wieħed ikun jista' jgħix ħajja diċenti. Taħseb li l-budget ħajnek laħħaq mal-għoli tal-ħajja? Le. Għalfejn taħseb li le? Mhux biżżejjed. Taħseb li bil-budget ħadd laħħaq mal-għoli tal-ħajja? Mela ma nlaħħaqx. Taħseb li ma biżżejjed biex ikomplu jaħqu mal-għoli tal-ħajja? Ifhimni mbagħad skont il-lussu li jonfqu hekk u il-ħajja għolja. Ifhimni nara għolja jien, imma jiena ngħid għalija nlaħħaq. Hemm ħafna spejjeż moħbija tibda mill-mediċini. Kif tista' tleħħaq magħhom il-mediċini? Bil-paga aw biż-żieda li ta'. Jien min ismi għamil mill-Awstralja. Imma daqsxejn li xtrajna, ranija daqsxejn għolja. Taħseb li hu biżżejjed biex laħħaq? Kun hemm naqra oħra, aktar aħjar hu. Mhux ħatejnek biex laħħaq mal-għoli tal-ħajja? Xejn. L-għoli tal-ħajja ma kif jista' jkun tlaħħaq qalbi. L-għoli tal-ħajja ma tistax tlaħħaq magħha. Wara l-budget bosta unions u korpi kostitwiti qalu li l-kola kif ukoll iż-żieda fil-paga minima kienu pass pożittiv iżda xorta qatt hemm tħassib kbir għal fatt li l-pajjiż m'għandux direzzjoni u li hemm bżonn mudell ekonomiku ġdid dan apparti l-fatt li l-pagi ta' bosta ħaddiema mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar.